Insult fuq l-allima, ek qed tiġi diskritta l-politika nazzjonali dwar il-homework li tħabbret fl-aħħar jiem mill-Ministru Clifton Grima. Policy li nislet sens kbir ta' rabja fost l-allima li qed jaraw din il-proposta bħala impożizzjoni fuqhom. Kien il-Ministru tal-Edukazzjoni nnifsu illi ħabbar li l-homework se jiġi adattat skont l-età ta' tfal u li dan ikun ibbażat fuq il-kwalità u mhux il-kwantità. Diskors li ma niżel xejn tajjeb mal-allima illi staħqu li huma qatt ma taw homework għal xejn u mingħajr raġuni. Bħut mill-allima jgħidu li dan l-intħil fuq kemm l-allima għandhom jagħtu xogħol lill-istudenti u għall-istess bħal meta pazjent jgħid li t-tabib x'għandu jagħti mediċina. Fuq Facebook hemm irruxmat ta' kummenti għal din l-aħbar bħut jgħidu li l-allima vera ma jiġux trattati ta' professjonisti. Persuna oħra kitbet li l-Ministru u d-Direttur Ġenerali fiħdan il-Ministeru għall-Edukazzjoni Ġud Żammit qed jitkellmu fuq l-allima b'mod dispreċjattiv immens hekk kif huma qatt ma taw il-homework għal xejn b'xejn. Ballim ieħor jgħid li l-allima jagħtu il-homework biex l-istudenti jissaħħu aktar dwar dak li jkun ġi spjegat fil-klassi. L-istess persuna tenni li huma professjonisti li jafu x'qed jagħmlu u jifhmu f'xogħolhom. Grima ħabbar li se jkun hemm 4 tipi ta' homework. Il-prattika biex tikkonferma dak li l-istudenti jitgħallmu fil-klassi, l-esplorazzjoni biex l-istudenti jesploraw suġġetti ta' interess li lin mill-kurrikulum, l-applikazzjoni biex l-istudenti jużaw dak li jitgħallmu fil-ħajja reali u l-integrazzjoni li jaqgħad diversi suġġetti flimkien. Intqal ukoll li din il-politika hija riżultat ta' dialogu estensiv mal-edukaturi. L-istess kummenti ta' din l-aħbar juru li ma kien hemm l-ebda konsultazzjoni mal-allima. Buħut jistaqsu għalfejn l-allima dejjem isiru jafu mill-medja dwar it-tibdil fis-settur tal-edukazzjoni u mhux minn xi komunikat uffiċjali jew konsultazzjoni.